Fjamma li la tixel sekli sħaħ u li kull sena iddur mal-Ewropa u anke fl-Amerika. Fjamma li din is-sena ġiet pajjiżna wkoll. Din hija l-fjamma tal-paċi li tinsab mixawla fil-Knisja tan-Natività f'Betlem fejn hu maħsub li twieled Ġesu. Il-vjaġġ ta' din il-fjamma jsir kull sena permezz ta' netwerk ta' gruppi tal-Iskawts, użanza li bdiet fl-1986 minn stazzjon tar-Radju Awstrijak. Għalkemm il-fjamma ma waslitx fil-ħin minħabba l-maltemp, fil-Palazz ta' San Anton xorta waħda ittelet ċerimonja simbolika. Il-messaġġ ewlieni ikun dwar il-ħtieġa li kull wieħed u waħda minna jaħdem b'mod attiv biex niżguraw li l-paċi tirrenja fostna. Ċerimonja li fiha ħadu sem qatt ta' rappreżentanti minn diversi assoċjazzjonijiet u għaqdiet kemm sekolari u reliġjużi li jirrappreżentaw spettru vast ta' soċjetà Maltija. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka saħqet li l-paċi tfisser li rridu nħobbu lil xulxin mingħajr preġudizzju, irrispettivament minn fejn ġejjin, mis-sess, reliġjon jew kultura. Saħqet li l-koll għandna l-obbligu morali li nġibu l-paċi u din iċ-ċerimonja simbolika u l-fjamma nnifisha għandhom ifakruna propju f'dan. Tenniet li l-paċi għandha tkun ir-riżoluzzjoni tagħna s-sena l-ġdida, riżoluzzjoni ta' poplu żgħir imma kbir fil-valuri. Din l-inizjattiva ittellet mill-Baden Powell Scouts Malta fi sħab mal-Presidenza u l-Laboratorju tal-Paċi. George Manjon, President tal-Baden Powell Scouts f'pajjiżna, kellimna dwar l-importanza tal-inklusività u t-tolleranza. Aħna konxi mid-diversità li għandna fis-soċjetà tagħna li bla dubju ħajaffettwanna anke l-andament ta' kif il-kulturi u tradizzjonijiet li aħna dejjem ħaddanna sissa u li ovvjament irridu issa nibdew naħdmu fuq element ta' tolleranza kbira għaliex daw il-nies li qed jiġu minn pajjiżi oħra qed ikunu hawnhekk b'mod permanenti u ħajkunu is-soċjetà tagħna. Minn barra li se tkun mixawla fil-kappella tal-Palazz tal-President f'Ħattart, din il-fjamma minn Betlem se tasal ukoll f'Betlem f'Ajnsielem, hekk kif il-Maġi mal-wasla tagħhom il-Ġermanja se joħdu hemmhekk.